Dan huwa dokument pre-budget. Essenzjalment aħna qed ngħidu li kif nafu kull sena l-gvern jippreżenta il-budget tiegħu, però aħna dirilna li m'għandniex inkunu biss reattivi għall-budget tal-gvern, iżda realtà rridna nagħtu il-proposti tagħna minn qabel. Ara f'dan il-dokument qegħdin nagħtu analiżi tagħna tal-qagħda ekonomika globali, il-qagħda ekonomika lokali għax l-aħħar mill-aħħar il-qagħda l-ekonomika hija dik li teffettwa il-ħaddiema u l-familji Maltin, nagħmlu analiżi tal-varji setturi ekonomiċi f'pajjiżna u naraw mbagħad ukoll l-aspett tal-finanzi ta' pajjiżna. Però mbagħad l-ekonomija mhix biex statistika. Irridu naraw l-ekonomija, it-tkabbir ekonomiku li ħafna drabi nisimgħu dwaru, jekk qed jeffettwa il-bwiet tan-nies. Naraw ukoll li realtà sfortunatament in-nies f'riskju ta' faqar jew fi stat ta' faqar, speċjalment nies anzjani, qegħdin jiżdiedu. Naraw ukoll li realtà il-pagi tal-ħaddiema mhux ta' kulħadd qed jiżdied bl-istess mod maniera. Qed naraw ukoll problemi ta' ovvjament ta' prezzijiet ta' proprjetà, żidiet fil-kirjiet li qegħdin jeffettwaw id-disposable income tan-nies tagħna. Allura nitkellmu dwar dokument pre-budget bit-titolu a sharing economy, firri ekonomija li essenzjalment qiegħda tħaddan il-kulħadd fiha, aħna qed nagħmlu numru ta' proposti ta' x'iridu nagħmlu biex naraw illi il-pensjonijiet tal-anzjani tagħna jkunu aktar adekwati, illi jkollok housing soċjali adekwat għal kulħadd, illi min ikun fil-bżonn u ħajjikrim il-privat jista' jkollu iktar kirjiet adekwati għalih ħax ikollu sussidju min-naħa tal-gvern u rridu naraw li anke il-pagi jkunu ġusti jirriflettu x-xogħol tal-ħaddiema Maltin u Għawġin kollha.